Persuni u kumpaniji qrib ħafna tal-Partit Laburista ingħataw b'aktar minn 2 miljun euro f'direct orders mill-Ministeru tal-Arti biss matul l-ewwel 6 xhur tas-sena. Madankollu l-informazzjoni dwar dawn ħarġet biss lejlet il-miliet fil-Gazzetta tal-Gvern. Fost dawk li gawdihom id-direct orders mogħtija minn dipartimenti u sezzjonijiet differenti fih dan il-Ministeru immexxi minn José Herrera, hemm l-eks sindku Nejxis Farrugia li ngħata 10,000 euro biex jipprovdi konsulenzi lill-Kunsill tal-Arti fir-relazzjonijiet tiegħu mal-kunsilli lokali. Fil-lista tal-mażulin hemm ukoll il-kumpanija Besti Modio li tieħu ħsieb is-sound fl-attivitajiet tal-Partit Laburista u anke persuni qrib iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Albert Marshall li min-naħa tiegħu ukoll spiċċa jmexxi lil dan il-Kunsill wara li kien għal żmien imexxi il-Midja Laburista. Fil-fatt mill-Kunsill tal-Arti biss ingħataw 350,000 euro f'direct orders. Fosthom lil Xon Buħaġar li ngħata 25,000 euro bħala direttur artistiku ta' Teatru Malta u lil Tyson Fenek li hu koordinatur tal-Ministeru tas-Saħħa pakkett finanzjarju ta' 40,000 euro fis-sena, iżda l-intażel ukoll biex jagħti servizzi ta' konsulenza fil-Kunsill paga ta' 10,000 euro oħra fis-sena. Minnaħa tagħha Festivals Malta ħarġet bi 321,000 euro f'direct orders matul l-ewwel 6 xhur tas-sena. Anke hawn Xon Buħaġar intażel għal 10,000 euro oħra f'direct order biex jipprovdi konsulenza lil din is-sezzjoni. U Sandro Kiċer li wkoll kien jaħdem fil-Midja Laburista ingħata direct orders ta' 8,000 euro kull wieħed bħala technical manager.